50 konsell lokali f'Malta u Fawdex se jkun qed jibbenefikaw bejniethom minn madwar 230,000 euro. Fondi biex jiżguraw trattament xieraq ta' annimali abbandunati fil-lokalitajiet. F'konferenza tal-aħbarijiet intqal li b'dawn il-fondi l-konsilli lokali jistgħu jirranġaw jew jibnu parkeġġi għal klieb jew qtates, ket kafes, servizzi ta' tiswija tal-annimali mingħand il-veterinarju u stazzjonijiet tal-ikel għall-annimali fost oħrajn. Il-Ministru għad-drittijiet tal-Annimali Anton Refalo semma kif skema bħal din se tkun qed tgħin ukoll fil-ħarsien tal-annimali. Aħna bħala Ministeru nemmnu li biex insaħħu l-animal welfare hemm bżonn l-ewnet nedukaw. U però t-tieni priorità hija li aħna naħdmu mal-Kunsilli Lokali. Għax hemmhekk ukoll aħna nemmnu li x-xogħol mal-Kunsill il-poplu jkun jista' jeduka ruħu. Il-Ministru responsabli mill-Kunsilli Lokali Jose Herrera laqa b'sodisfazzjon ir-rispons pożittiv mill-Kunsilli Lokali u qal kif dan se jkompli jressaq it-mexxija tar-raħal qrib ir-residenti. Bi pjaċir innota li applikaw 50 kunsill għal din l-iskema, aħna għandhom 80% ta' kull spiża u din hija skema li tgħin il-kunsilli jkunu viċin in-nies iċ-ċittadini tagħhom u fl-istess ħin ukoll tagħti spinta l qoddim lejn l-animal welfare. Preżenti għal konferenza tal-aħbarijiet kien hemm ukoll is-sindku tal-Gudja Marija Sara Vella li rappreżentat wieħed mill-kunsilli lokali li applika għal din l-iskema.